Irridu nirrikonoxxu li Adrian Delija huwa imperatur qarwien li mhux kredibbli. Dan sostnewh Emvin Bartolo, Kevin Wayne u Miriam Zammit, 3 membri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u ħbieb tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. F'artiklu fuq The Times l-għada li Luis Tedesco, xandara nazzjonalista u membru tal-eżekuttiv qrib ħafna ta' Delija, indirizzat lin-nies ta' Busuttil bħala il-Barra Brigade, dawn it-3 persuni qalu li Adrian Delija mhux denju li jkun kap għax ta' spiss jispara f'saqajh. Huma iddikjaraw li Delija mhux politiku għax m'għandux awtorità morali, mhux bniedem serju u ma jafx jaħseb mod strateġiku. Huma kritikaw ukoll id-deċiżjoni ta' Adrian Delija meta sena ilu talab għas-sospensjoni ta' Simon Busuttil mill-Partit Nazzjonalista wara li ġiet ippubblikata l-inkjesta Egrant li kkonkludiet li sar frame-up fil-konfront tal-Prim Ministru u qrabatu. Dawn it-3 persuni qrib Busuttil qalu li stħaw b'din id-deċiżjoni ta' Adrian Delija għax kawża tagħha kien waqqa kliem Simon Busuttil meta f'mass meeting fuq il-Fosos kien talab għar-riżenja tal-Prim Ministru. Huma qablu d-deċiżjoni ta' Delija dwar is-sospensjoni ta' Busuttil ma' daqqa ta' sejf fl-istonku tal-Partit Nazzjonalista. Il-ħbieb ta' Simon Busuttil qalu wkoll li jekk xi darba Adrian Delija jitlob għar-riżenja ta' xi ħadd, l-għajta tiegħu mistennija taqa' fuq widnejn torox minħabba li skontom għamel mażramon il-partit li taħt il-kman tiegħu spiċċa ineffettiv. Intant, fost dawk li xerdu dan l-artiklu, kien hemm id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li kompla jiddefendi lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u jaħodha kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.